nieħdu xi kaxxa ġilat, pereżempju. Ta' kull ta' le l-kaxxa le. Kaxxa le ma' żewġ timaref għalfejn le. Anzi, l-aħjar ħin. Għaxta, ġu ma reftit. Jek dakni kuħa jħu xaħġa, ħelwa kaj. L-aħjar ħin li uħoda ma mazzat, anzi. Biex jibqa. Għaxan kajem dak iċertu livell, kontrol fil-livelli ta' zukkur fil-dem. Aħjar, bol diri. L-aħjar ħin, jek ħat uħoda, għala mux jtna uħodu najdu, hu da ta' ħi għax ta' menħazin jek ma toħodix. Nafu li għamek jilt bizzejed mot naturali, jessax ġismek mandux bżon. Imma jek inti ħat uħoda. Ibbizze mandu bżon zukkur. It-sokkur imma naturali bħal ma jiġu mill-karbohajdes, mill-frott, etnit bġiviri, mela. Ftit eżempju, ta' minn fejn jiġi t-sokkur. Tajjeb, mhux bil forsi duħ mal-kafe, anzi dak huwa l-għar forma ta' t-sokkur. It-sokkur ġej mill-patata, mill-laġin, mill-ross, mill-frott. Mill-frott. Mill-lasel. Mill-lasel, proset. Minn ħafna postijiet. Minn ħafna postijiet. Ma għandix għarfejn għamil it-sokkur mal-kafe.